Mela, xana jitilkom xġarali? Għara ma t-tetti bixta t-tabbe? Doġanbe? Ula għasal istar? Mela, xana jitilkom xġarali? Is-sebtladda? Mela, is-sebtladda? Kienu x-seba un-nofs ta' filaxija? U l-ħunet kważijal, u rrit flok blu jena? U mort nishtri flok blu? U kien hemm mara. Kien hemm mara ġol ħanut. Ħallasta tal-flok. U biżball. Tatni l-borża tagħha. U mort id-dar. U kif taħta. Sibt li ma kienx tiegħi da. U ħbejtu fil-kexxum mal-ewwel. Jiena u l-mara qatt ma ġġielidna. Għandi l-mara hawnhekk. Disa snin flimkien hekk forsi ġġielidna dawk tej. Imma nqala pandemija u njuar sabitu. Sabitu. Fetħet il-kexxu fejn soltu ma tiftħux u sabitu. Kenna ġlieda papali. Ovvjament dak tal-ħanut kien se jiftaħ xar ieħor għax kien biex shutdown imnalla. Għax ma kont semmur għandik il-mara nti ula żgurda. For sure is not mine. Għax kienet tgħid il-muxti għajda, żgur. Is not mine, sa jżgħe. Il-flok għandha l-minit tiegħek tiegħi ma jinda da dan min għaddi. Mara ġinna taċċarga please ħanitu daħej. Awejja jgħin, ejja jgħin. Anyway, all right.